Is-sem tal-professur Albert Fenek fil-proġett ta' Vitalis Global Healthcare li se jibda l-isptarijiet San Luqa dak Tawdex u Caring Grek kompla jagħmel il-Simon Busuttil iktar iżolat fil-kritika negattiva tiegħu. Proġett ta' 200 miljun euro l-qasam tas-saħħa f'pajjiżna. U fil-waqt li Busuttil għaddej bil-kampanja negattiva, il-ħidma biex il-proġett isir realtà għaddejja ġmila. L-għażla ta' Albert Fenek biex imexxi l-isptar tal-kardjoloġija hija biss aspett wieħed. Il-Ministru għas-Saħħa Konrad Mizzi fisser kif dan qed isir bilan li pajjiżna jassigura kwalità ta' saħħa aħjar. Dan huwa proġett biex nassiguraw li s-saħħa tkun tal-aqwa livell u tkun b'xejn. Sfortunatament, wiritna sistema fejn kellna waiting list twal. Wiritna sistema fejn kellna out of stock medicine li fil-waqt li s-servizz mill-gvern kienet b'xejn, min rid jaqbes il-kju jmur malaj, kellu bil-forsi ħallas. Din mhix ekwita. Aħna nemmnu li s-servizz tas-saħħa għandu jkun b'xejn u għandu jkun b'xejn għal kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari Chris Fern fisser kif permezz ta' dan il-proġett se jkun hemm servizzi ġodda minflok oħrajn li sal-lum ma kinux jilħu l-livell mixtieqa. Palma t-dej, St. Luke's ħajkollna sptar ta' riabilitazzjoni li s-sissaqat ma kellna, ħajkollna sezzjoni ta' dermatoloġija, ġifieri għal-kulura tal-ġilda, ħajkollna ċentru kbir internazzjonali għat-trauma, ġifieri għal dawk il-pazjenti li jkunu korrow anka pajjiżi ta' madwarna li huwa fejn għatem il-gwerra sfortunatament, u ħajkollna wkoll sptar tal-kardjoloġija fejn jkun jistgħu jsiru interventi li għandhom xaqsmu mal-qalb. Fejn jidħol is-servizzi għal-Maltin daw dejjem jibqgħu mingħajr ħlas. Fl-istess ħin l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex se jingħata ħajja ġdida u se jkollu 450 sodda dan biex il-pazjent Għawċi jingħata kura aħjar fil-waqt il-privat jiġbed turiżmu mediku. Dan flimkien mal-bini ta' skola medika ta' fama internazzjonali.